L-Awditur Ġenerali nnota għadd ta' nuqqasijiet fil-mod kif tmexxa l-proċess ta' espropjazzjoni ta' proprjetà fi Triq Żekka li kienet ta' ċertu Mark Gaffarena. L-Awditur qal li kien hemm nuqqas ta' trasparenza tul il-proċess, li l-proċess ma mexix mal-linji ta' tmexxija tajba, kien hemm nuqqas ta' kontabilità u ma saret ebda diskussjoni jew tip ta' analiżi ma' dawk involuti. Fl-analiżi tiegħu l-Awditur Ġenerali daħal sew fil-każ saħansitra analizza żmien minn meta bdew id-diskussjonijiet dwar l-espropjazzjoni u min kien involut fin-negozjar. Irrimarka nuqqas estetika li juraw uffiċjali involuti fil-qasam tal-espropjazzjoni, ħaġa li fi kliem l-Awditur Ġenerali waslet biex ma mxewx fl-aħjar interess tal-Gvern. L-Awditur Ġenerali esprima r-riservi tiegħu dwar jekk kienx ġust il-kumpens li tħallas brabta mal-espropjazzjoni. Hawn irrefera għal valur sottovalutat li d-Dipartiment tal-Proprjetà tal-Gvern taf l-espropjazzjoni tal-proprjetà fi Strada Żekka, kif ukoll il-valur li nataw l-artijiet imparta. Hawn qal li Mark Gaffarena seta' kellu aċċess informazzjoni sensittiva b'konsegwenza li qeditu f'vantaġġ. Hawn kien innotat li l-preżenza ta' Gaffarena fid-Dipartiment ta' Proprjetà tal-Gvern kienet frekwenti. L-Awditur jemmen li l-proċess seta' mexa aħjar b'mod miftuħ u bit-trasparenza assoluta.